storikament il-kelma eater kienet kelma antika għall-univers qabel ma konna nafu x'kien hemm barra, kulħadd kien jaħseb li il-particles li hemm barra huma the eater. Allura relatata mat-tema tiegħi ta' nies li sirt nafhom minn mezzi onlajn, il-mod ta' kif isna trasmettejna l-informazzjoni lil xulxin ħreġ bl-idea li nillinkja mal-eater. Meta artist ikun imdorri jieħu ispirazzjoni mid-dinja ta' madwar, l-ispirazzjoni tonqos meta jsib ruħu msakkar ġodar. Dan kienet dak li esperjenzat Nicole Sciberras Debono waqt il-pandemija. Għaldaqstant kellha ssib l-ispirazzjoni minn bnadi oħra u din sabitha onlajn. Lost in the Ether hija esibizzjoni fuq pjuttost in-nies ta' madwari u l-affarijiet li hemm madwari. Il-pitturi jitkellmu għalihom bil-mod kif huma ppreżentati u x'hemm fihom. Il-bidu tal-pandemija, ir-riżorsi ta' affarijiet li stajt impinġi kienu pjuttost limitati. Allura kellna grupp ta' artisti li ltqajt magħhom online u jisna ġbarna flimkien biex inkunu nistgħu nispiraw il-xulxin. Di wkoll imbagħad baqgħet għaddejja sa anke wara, ir-restrizzjonijiet ġew mwarbin u għajna jisna nibagħtu ċertu referenzi lil xulxin u dejjem niddiskutu idea ġodda u kunċetti ġodda li bħala artisti kontemporanji nistgħu naħdmu fuqhom. Dan il-kunċett beda fil-bidu ta' 2021 fejn kien hemm ħafna restrizzjonijiet u ħruġ kien limitat u għalija dik kienet ukoll limitazzjoni tal-affarijiet li nistajt nieħu ispirazzjoni minnhom. Allura libt għal online fejn kien hemm fejn ltqajt ma' artisti online fejn illum il-ġurnata nikkomunikaw ma' xulxin jew via Instagram jew Telegram. U bażikament minflok insib ispirazzjoni id-dinja ta' madwari, id-dinja ta' madwar saret online. Jiġifieri jiena kelli insight tal-momenti f'ħajjithom, momenti intimi, pereżempju riqdin fis-sodda jew fil-kamra tal-banju jieħdu ritratt fil-mera. U allura permezz ta' din il-isa tieqa ġo ħajjithom stajt insib momenti sbieħ fejn li stajt impinġi u nagħmilhom tiegħi u ninterprethom bil-mod tiegħi. Il-pitturi huma kollha magħmulin biż-żejt, huwa il-medium li inħoss li jista' jwassal il-viżjoni tiegħi bl-iktar mod effiċjenti u għaliex naħdem vera tajjeb bih inħoss. Avolja għandi esperjenza ma' ħafna mediums differenti u li llum il-ġurnata wkoll qed naħdem għal oltre miż-żejt. L-ispirazzjoni tiegħi hija pjuttost ta' dak il-ħin, ġifieri xi ħaġa li taqbad li għajnejja llum jaf ma tkunx qed taqbad li għajnejja għada, ma tkunx qed nara xi ħaġa fiha l-għada. Allura għalhekk naħdem vera fast għaliex jislu daqirt naqbad dak il-moment kif qed inħossu dak il-ħin u kif qed narah dak il-ħin għaliex jaf 3 ijiem oħra ma kontx qed inħoss l-istess relazzjoni lejn dik il-image. Lost in the Ether hija l-ewwel esibizzjoni tiegħi li saret ġewwa il-kamra ta' fuq fl-imqabba u kienet ikkurata minn Art 7.